F'intervista fuq One il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela saħaq li s-suċċess li tikseb pajjiżna fil-ġlieda kontra l-COVID-19 ma ġiex b'kombinazzjoni b'reazzjoni għall aħbarijiet pożittivi li jiġdu l-kontroll mill-awtoritajiet brabta mat-tixrid ta' din l-imxija, il-Prim Ministru qal il-pajjiż kien preparat minn kull aspett. Ma ġarax b'kombinazzjoni dan is-suċċess. Is-suċċess ġara għaliex konna preparati. Konna preparati fuq livell mediku, konna preparati fuq livell ekonomiku u ma stennejniex il-pandemija tasal fi xtutna u mbagħad ngħidu ma x'se nagħmlu. Il-Prim Ministru Abela spjega kif dan il-Gvern fem dak kollu li kien qed jiġri f'pajjiżi oħra u prepara ruħu minn qabel sabiex ikun imħejji għall-ar li jista' jinqala'. Ta' mertu wkoll id-deċiżjonijiet tajbin li ħall-Gvern fosthom li ma jagħmilx restrizzjonijiet restrittivi żejjed. Immaġina kieku għamilna lockdown totali, ilna xhur f'dan il-lockdown u kien ikollna l-istess livell ta' suċċess, u forsi kien ikollna inqas livell ta' suċċess minn aspett mediku milli kellna bil-miżuri gradwali prudenti li għamilna aħna. Il-Prim Ministru faħħar ukoll il-programm għaċ-ċittadinanza b'investiment, hekk kif spjega li kien strumentali sabiex jiġu salvati ma' 80,000 impjieg filwaqt li jiġu implementati l-benefiċċji soċjali li introduċa l-Gvern. Fil-fatt il-Prim Ministru Abela spjega li bdew id-diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea sabiex dan il-programm jinżamm. Sostna li l-emendi fih ser jibqgħu jsiru b'mod kostanti, madankollu dan huwa programm li għandu proċess ta' skrutinju b'saħħtu. Tant aħna għandna due diligence b'saħħtu li ħafna mill-applikazzjonijiet li aħna niġħdu imorru f'pajjiżi oħrajn u dawn l-applikazzjonijiet jiġu mill-qwa. Intant waqt l-intervista l-Prim Ministru tkellem dwar l-impenn qawwi ta' dan il-Gvern fil-qasam tal-governanza tajba minn ħatmun tal-pajjiż. Spjega kif il-bidla fil-proċess tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija tur il-messaġġ b'saħħtu tal-Gvern favur il-governanza tajba. Għal-bażi ta' kollox tibqa' l-governanza tajba. Għaldaqstant f'dan il-proċess ġdid ta' ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija, imxejna ma' dak li rrakkomandat il-Kummissjoni ta' Venezja, anzi morna passi żjed minn hekk. Il-Prim Ministru appella wkoll għal qbil mal-Oppożizzjoni dwar dan il-metodu ta' ħatra. Dan bħalma kien hemm qbil bla preċedent dwar il-Prim Imħallef Market Kuti, il-qbil dwar il-metodu ta' ħatra tal-Prim Imħallef ta' Warajh u l-qbil dwar il-ħatra tal-Ġudikatura. Intant waqt l-intervista tkellem dwar l-ambjent f'pajjiżna fid-dawl tal-bidliet prinċipali fil-policy l-ġdida tal-pompi tal-petrol. Bidliet li wkoll qed ikomplu juru l-impenn tal-Gvern favur il-qasam ambjentali. Qed nuru darba wara darba f'temp ta' ġimagħtejn għamilna il-policy dwar l-maniġjar tal-iskart kruċjali għal pajjiżna, issa nidejna din il-bidla fil-fuel stations policy u fadal iżjed ukoll, ġifieri ma milniex biżejjed mixjin fi triq tajba, fadal x'nagħmlu u se nibqgħu għaddejjin f'din il-ħidma.